Ġew rikonoxxuti 58 benefiċjarju li benefikaw mill-iskema ta' manutenzjoni tad-dajes tradizzjonali. Din l-iskema ta' gvern provdi ta' appoġġ finanzjarju dirett lis-sidin ta' dajes tradizzjonali tal-Injam mibnija fl-2007 jew qabel biex jiġu assistiti fil-manutenzjoni, ir-restawr u l-preservazzjoni tagħhom. L-iskema mmexxija mid-Dipartiment tas-Sajt u l-Akwakultura kienet immirata għal sajjieda li għandhom dajes irreġistrati u koprit spejjeż relatati ma' xogħol essenzjali bħal żeba protettiva, injam u materjal strutturali, magni u partijiet tagħhom kif ukoll xogħol ieħor meħtieġ biex id-dajjes jinżammu f'kundizzjoni tajba u operattiva. Fl-istess kien din l-inizjattiva kellha lan li tħares u ssaħħaħ il-wirt marittimu u kulturali ta' pajjiżna billi d-dajjes tradizzjonali huma simbolu importanti tal-identità Maltija u tal-komunitajiet tas-Sajd. Preżenti kien hemm is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd li qalet li dan il-mument jirrappreżenta riżultat konkret ta' politika li mhux biss tippromovi l-preservazzjoni tal-wirt marittimu Malti, iżda li tappoġġja wkoll direttament lill-komunitajiet tas-Sajd. Tajjeb li ngħidu li din l-għajnuna mhux biss tajba għas-settur tas-sajd, imma permezz tagħha qed nippreservaw l-identità tagħna l-Maltin. Għandek il-luzzu, għandek il-kajjik, għandek il-firilla li kollha ma b'xi mod jew ieħor link mal-kultura tagħna u li jattiraw ħafna turisti lejn pajjiżna. Għal daqstant aħna bħala gvern ħankomplu ninvestu f'dawn il-bastimenti u ħankomplu ngħinu lis-sajjieda sabiex iżommu dawn il-bastimenti in shape. Id-direttur għas-servizzi fih dan id-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura Dennis Xiberra spjega li din l-iskema tkompli turi l-impenn tad-Dipartiment li joffri appoġġ konkret lis-sajjieda filwaqt li jiżgura li l-proċessi jiġu implementati b'mod effiċjenti u trasparenti.